B'investiment ta' 30,000 euro minn fondi Ewropej ser tiġi rrestawrata l-Kappella ta' Sant'Andrija fiż-Żurrieq. Dil-kappella tinsab fit-tarf tar-raħal taż-Żurrieq ħdejn il-mitħna tax-Xorolla li wkoll għandha wirt storiku u kulturali għani. Il-kappella u l-mitħna huma klassifikati bħala grad wieħed mill-Awtorità tal-Ippjanar u bekk għandhom l-ogħla protezzjoni. L-allokazzjoni tal-fondi u r-restaw tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għal-Fondi Ewropej Stefan Zrenzo Zoppardi waqt żjara fil-lokalità fejn saħaq l-importanza li nippreservaw dak li ħallewna mis-sirijietna. Il-Kappella ta' Sant'Andrija fiż-Żurrieq hija binja tas-seklu 17 illi kienet teħtieġ restawr estensiv kif qegħdin naraw warajna u permezz ta' fondi Ewropej mill-programm Leader dan il-proġett ta' restawr qiegħed isir bħalissa. Dan huwa mod kif anka fil-lokalitajiet naraw li jkollna aktar proġetti ta' restawr illi nkomplu nħarsu dan il-patrimonju mill-isbaħ hawnhekk ġewwa Żurrieq. Ix-xogħlijiet li għaddejjin bħalissa jinkludu r-restawr tal-ħitan esterni tal-Knisja u l-ħitan tal-bitħa li jdawru l-kappella. Dan investiment qed isir tindif tal-faċċata ta' din il-kappella se jitneħħew kwalunkwe ġibs kif ukoll se jsiru interventi fl-istruttura bilan li tissaħħaħ il-binja. Minħa tagħha s-Sindku taż-Żurrieq Rita Grima qalet kif dan l-investiment mistenni jkompli jattira lejn iż-Żurrieq diversi turisti fil-ġejjieni. Hawnhekk jiġu ħafna turisti u ħafna nies żriera biex jaraw il-madwar u xin jaraw dil-ġawra tkun lesta. Ħajapprezzaw iżjed il-wirt storiku u kulturali li għandna ġo Żurrieq.